Raġel Ingliż ta' 50 sena tilef ħajtu wara li sab ruħu f'diffikultà waqt li kien qed jgħum fir-ramla l-ħamra Għawdex. L-inċident seħħ it-tlieta għal ħabta ta' satejn u nofs sa wara nofsinhar bir-raġel jidher mitluf minn sensieħ fil-baħar u ittella minn xi nies li kienu jinsabu fuq il-bajja iżda ġie ddikjarat mejjed fil-post. Dan wara li l-membri tal-Emergency Response and Rescue Corps li jassu l-bajja għamlu minn kollox biex taw l-ewwel għajnuna tagħhom. Mal-vittma kien hemm qawwiem ieħor, raġel Ingliż ta' 51 sena li wkoll ittella mill-baħar hekk kif kien f'diffikultà u ttieħed lejn l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għall-kura fejn jidher li l-kundizzjoni tiegħu hija waħda stabbli. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin waqt li dwar dan il-każ inħatret ukoll inkjesta maġisterjali. L-ewwel indikazzjonijiet huma li l-bajja kienet magħluqa fil-ħin tal-inċident, hekk kif il-membri tal-Emergency Response and Rescue Corps kienu qed itajru żewġ bnadar ħomor. Din it-twissija li tfisser li għas-sigurtà tal-għawwiema ħatmu permess li jkun fil-baħar, hekk kif il-kundizzjonijiet ikunu perikolużi.